Huma 124 il-każi ġodda ta' COVID-19 f'pajjiżna li ġew irreġistrati bejn il-Ħadd u Tnejn. Din iċ-ċifra ittella 18,027 in-numru totali ta' persuni li ħadu l-virus f'Malta sa mill-bidu tal-firxa tal-pandemija fil-Gżejjer Maltin. F'24 siegħa fiequ 141 persuna sabiex issa huma 15,101 dawk il-persuni li fiequ. Da kollu tħabbar mill-Ministeru għas-Saħħa fejn ġie mħabbar ukoll li fl-aħħar 24 siegħa pajjiżna reġistra żewġ timwiet kawża tal-COVID-19. Raġel ta' 81 sena u mara ta' 88 sena biż-żewġ persuni jitilfu ħajjithom fl-Isptar Mater Dei. Sabiex l-ammont totali ta' vittmi tal-COVID-19 f'pajjiżna issa żdiedu għal 269 bl-ewwel żewġ fatalitajiet tax-xahar ta' frar. B'hekk il-każi attivi issa jammontaw għal 2657. Ta' fil-waqt li tul il-jum tal-Ħadd jingħataw 912 il-vaċċin banqas minn 500 jingħataw it-tieni doża. Tul din is-sena s'issa il-Gżejjer Maltin sofrew 50 mewta kawża ta' din il-pandemija, bil-każi ġodda jkunu dawk ta' 5253. Madankollu, bil-każi ġodda ma jidhirx li qed jaraw trażżin u l-pajjiż ilu ma jirreġistra jum bla fatalitajiet tal-COVID-19 sa mit-13 ta' Jannar. Skont il-Prim Ministru Robert Abela, qed ngħixu f'ġenna. Verament qed ngħixu f'ġenna f'dal-pajjiż, qed ngħixu f'ġenna f'dal-mument. Francesco Catania, Net News.